L-istat ma jistax jipproteġini u bħala pajjiż ninsabu fi kriżi. Ekstqar il-professur Andrew Azzopardi, ftit tal-ħin wara l-Prim Ministru Robert Abela ma aċċettax ir-riżenja li preżenta Chris Fern. Il-professur Azzopardi jgħid li s-sentiment li qed inħass bħalissa f'pajjiżna huwa simili ferm għas-sentiment li ħass meta ġiet assassinata l-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. M'aħniex qed niċċajtaw hawnhekk li hemm is-sigurtà tagħna. Hemm l-identità tagħna, hemm il-valur tagħna hemm barra fejn jidħlu l-investiment, li dan kollu għandu ripple effett għalhekk qed ngħidlek din mhix ħolqa iżolata. Għandna problemi kbar ġifieri u jiena nkwitat. Waqt xandira speċjali fuq Net Television tkellem ukoll Kurt Sansone, is-Segretarju Ġenerali tal-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin, li sqar li din hija sitwazzjoni ta' swiet il-qalb u sitwazzjoni kera ħafna fuq il-poplu kollu. Jiena li l-ewwel ħaġa hija sitwazzjoni ta' swiet il-qalb. Meta inti jkollok f'pajjiż li eks-ministru, eks-chief of staff, deputat prim-ministru attwali issa irriżenja governatur tal-Bank Ċentrali jinsabu akkużati b'reati ta' uħud minnhom huma aktar seri minn ta' oħrajn hija sitwazzjoni kera għal kwalunkwe pajjiż. Fil-waqt li Bernard Borch, online editor ta' Times of Malta stqar li jinsab diżappuntat bid-diskors li sar waqt il-press conference ta' tnejn mill-Prim Ministru fil-konfront tal-ġurnalisti e kif saħaq lil media kienet qiegħda tagħmel xogħla. Meta għandek gvern, għandek deputat prim ministru, gvernatur ta' Bank Ċentrali, permanent sex, kollha jekk jaffaċċaw akkużi kriminali bil-forsa ħintilef xi kontroll. Jiġifieri mistoqri, jiena li kont qed li kont iktar disappuntat bil-mod kif tmexxiet il-press conference tal-Prim Ministru iktar kien din il-ġimgħa. Ma stennejtx għarijiet ta' dak it-tip, stennejt li konna Prim Ministru jitkellem mod ieħor. Bernard Borch tenna li hemm uffiċjali oħra li m'għandhomx ikunu fil-pożizzjoni li qegħdin fiha wara li ġiet konkluża l-inkjesta Vitals.